Fl-aħħar 10 xhur fil-qorti ċivili inqataw iktar kawżi milli daħlu. Dik li fl-analiżi li saħansitra tagħmel l-Unjoni Ewropea tissejjaħ bħala clearance rate hija ta' 106% meta fl-2011 kienet 96%. B'hekk ifisser li għall-ewwel darba qed jonqos u mhux jiżdied in-numru ta' kawżi pendenti. Kruċjali f'dan kollu huwa l-fatt li qed jinqataw iktar malajr il-kawżi. Bħala medja kawża ċivili saret tinqata f'713 jum, meta sa ftit snin ilu kienet tieħu 860 jum. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici esprima sodisfazzjon għal dawn l-aħħar ċifri li rriżultaw mill-qorti. Rajna l-istatistika tal-ewwel 10 xhur ta' din is-sena u qed naraw li din hija l-aħjar statistika fil-kamp ċivili fl-aħħar 5 snin. Fejn qed naraw li l-kawżi qed jinqataw iktar milli fil-fatt jidħlu, il-kawżi jdumu inqas milli biex jinqataw u qed jonqos għalhekk il-backlog. U naħseb din hija aħbar tajba li turi li l-qasam tal-ġustizzja is on the right track. Iżda dan mhux b'kombinazzjoni bħala parti mir-riforma fil-ġustizzja il-Gvern imbarka fuq il-miżuri li jindirizzaw il-kejl ta' effiċjenza li qed tuża l-Unjoni Ewropea fuq is-sistema ġudizzjarja. Skont l-istatistika n-numru ta' każijiet pendenti bejn Jannar u Ottubru tal-2015 naqsu b'aktar minn 700 meta mqabbel mal-2014. Il-Ministru Bonnici fakkar fuħut mill-miżuri li ttieħdu biex qed tinħass id-differenza. Għamilna diversi miżuri biex intejbu l-effiċenza fil-qrati kemm ċivili kemm kriminali. Fiċ-ċivil daħħalna sensiela sħiħa ta' soluzzjoni ġodda tal-informatika b'xejn li kulħadd jista' jużhom u wkoll daħħalna pakkett ta' emendi biex intejbu dejjem l-effiċenza fil-qorti. Miżura oħra li għamilna kienet li appuntajna avukati full-time mal-qorti biex jgħinu lill-imħallfin fir-riċerka tagħhom. Il-Ministru żied li għas-sena li jmiss qed jantiċipa li ser ikun hemm riżultati pożittivi oħra. Qal ukoll li għalkemm qed isir ħafna fadal ħafna xi jsir u dan jista' jkun possibbli biss permezz tal-ħidma pożittiva li qed tagħmel il-ġudikatura u l-amministrazzjoni tal-qorti.